Jena Full-time full-time farmer, ilni ġifiri għal diversi snin, full-time farmer. Sa applikajt ġifiri ġa kont ġala l-qa tijaj, applikajt dejjem periti minn tal-partit li kont nħaddan, għax jena kont ġifiri laburz kbir dejjem votajt tal-Labor. Waġġawni ħafna qabel l-elezzjoni weduni, sa ftit ilu kien għadni laburz kbir jien. Minn daw ma sar xej, mor diversi postijiet, Kastilja ma nafx il-min ma kellimx, nies, gbarat. Mortan kant il-Prim Ministru. Missieri mar kellem sal-Prim Ministru, bina ma sar xejn. Laqqas ġitaw kasna sal-lum inkellem bniedem, segretarju parlamentari. U x'qallek Rodrigalde? X'qallek? Li law bżonni, la bżonni l-voti tiegħi, law laqqas il-partit u laqqas tal-familja tiegħi. Nħossni mweġġa ħafna u jgħid li dal-kliem. Mweġġa ħafna? Ħafna mweġġa. Jiġi jgħid li dal-kliem. Is-surejtom hu. Jiġifieri inti. Il-partit laqqas nisma' bih marrit illum il-ġurnata. Jiġifieri inti f'sentej minkejja li mor diversi drabi għall-għajnuna ma ssib ta' għajnuna ta' xejn. Ta' xejn. Għajnuna ta' xejn dejjem daħqu bija fuċi. Dejjem waħdu daħqu bija fuċi. Saħan sitra darba minnhom kelli l-ibni miegħi jena għandi familja, right? Sa għax ma mar skola, għax ma staqsinix hekk għandix nitmattifel. Bla xogħol, m'għandix minn naqla lira. Jien minn fejn naqla lejxin tiegħi. Tlabtom anke biex nirreġistra, anke darba fi 3 xhur. Ma rreġistrawniex laqqas. Fejn ittasal iktar. Ma nħossniex inweġġa xi ħaġa kbira biex nirreġistra. Ġbida qabel l-elezzjoni kienu jgħidulek li se jgħinuk. Tijaj, il-kas ġiviri kontra kellim Pieru tijaj ta' ġiviri trakkijiet kontra trakkijiet, min jafni ġiviri jaf xkelli, kolla spiċċa fi xejn. U qabel l-elezzjoni kont se tgħidli xi ħaġa fuq il-voti? Qabel l-elezzjoni saqsamt il-voti, ħabba persuna, qasamt il-voti u tgħix kemm ġew warajja biex rġejt għamilthom il-voti u mort nivvota. Dak iż-żmien kienu jafuk? Ejja, sa dak iż-żmien iju ħafna kienu jafuni. Kienu jweduk li jekk jitilgħu fil-gvern, jituk dak li tixtieq u jgħinuk. U mbagħad ġara. Laqqas taw kasni. Remewni lem. Daħqu bik. Daħqu bija jew. L-appell tiegħek illum? Tgħidli li għandek familjari u il-minu nweġġa bħali, nappellalu li bekk biss tista' turjhom il-dan nies. Nappellalhom il-minu nweġġa bħali naf ħafna ħbib tiegħi ta' nweġġajn jiddispjaċini għalihom ġifieri. Bek biss tista' turjhom li veru. L-nweġġa ta' veru, dik li ngħidilkom, l-nweġġa ta' veru. Ma nistax nkun nweġġa iktar milli nweġġa.